Waqt il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista 2 filgħaxija li damet għaddejja aktar minn 3 sigħat u konċernat l-attakki ta' tmiem il-ġimgħa fuq id-deputat Awċi Elix Borġ mill-fazzjoni estremista, mhux talli ma kien hemm l-ebda kundanna għal dan, iżda Borġ kompla jaqlaħħa iżjed fuq rasu. L-attak ta' kif inkassar fil-Malta Independent il-ħadd li ddeskriva lil Elix Borġ bħala żiemel ta' Trojja fi taħbiraħ il-qasma li ilha teżisti bejn il-fazzjonijiet, partikolarment dawk tal-establishment li llum jikkontrollaw il-partit u lil Bernard Grech u tal-ex kap Adrian Delija li d-deputat Awċi jagħmel parti minnha. Fil-laqgħa taħraq kollha tiżbit u għajjat il-kap de facto Karol Aquilina u miegħu Beppe Fenekadami spiċċaw komplew jagħtu ħasla waħda wara l-oħra lil Borġ. One News informat ukoll minkejja ħafna storbju fuq Facebook u filmati min-naħa tal-istess Borġ, jirriżulta li fil-laqgħa Borġ tħalla kompletament waħdu, għajr xi interventi favur tiegħu mid-deputati Joe Giglio, Yves Borġ Bonello u Charles Azzopardi. Min-naħa l-oħra jitkellmu b'saħħa kontra Borġ kien hemm ukoll Markentni Sammut u Claudette Buttigieg. F'mument minnhom Elix Borġ qal lil Beppe Fenekadami li l-attakk sar propju minn ħatnu u fakru kif kassar kien ħareġ għall-elezzjoni u ma nġabarx. Għalkemm Borġ ipprova jfendi xi argumenti kontri spiċċa jibla l-sinu quddiem id-dominanza ta' dawk immexxijin minn Karol Aquilina. Hawnhekk nistgħu niżvelaw kif il-kap de facto saħansitra taħassla papali lil Borġ talli mara l-vaganza dakinhar tal-vot fuq il-mozzjoni li kundannat l-aġir arroganti tiegħu fil-konfront tal-Ispeaker Angelo Farrugia. Is-sorsi tagħna minn dan l-istess Partit Nazzjonalista qalulna li quddiem dan kollu Bernard baqa' ċas u ħa over Karol, waqt li ma kien hemm l-ebda kundanna l-artiklu ta' Kevin Kassar fuq Elix Borġ. Fil-fatt mistoqsi dwar dan tard bil-lejl minn One News il-kap nazzjonalista Bernard Grech ħarab il-mistoqsija u bħal fil-laqgħa tal-grupp parlamentari spiċċa mesprima l-ebda tip ta' kundanna fil-konfront ta' Kevin Kassar. Hello, Kevin. Sellimlek Dr. Grech. Inti tikkundannaħ lil Kevin Kassar? Aħna ħanejdlek, aħna hawnhekk partit politiku. Ma taħsibx imma li dan li Roberta Bela. Ma taħsibx li dan il-ġdid qed jifret iktar il-Partit Nazzjonalista u Elix Borġ qed jipprova jemminak? Tant inkwetat Roberta Bela. Ma taħsibx li Elix Borġ qed jipprova jemminak? Bil-video li tafa' fuq fejn. Nixus, insellmilkom. Sa dan it-tant id-deputat nazzjonalista Elix Borġ ukoll bela l-sinu sigħat wara li tella filmat iċekken lil Bernard Grech. Is-sorsi tagħna li tawna d-dettalji sew mill-laqgħa taħraq fil-grupp qalulna li wara li qala ċamata id-deputat nazzjonalista Elix Borġ kellu jgħid li hu se jkompli appoġġja lil Grech. Qed tipprova tieħu post il-kap nazzjonalista Bernard Grech. Għandna kap wieħed Bernard Grech. Ma taħsibx li bil-video li tfajt fuq Facebook provajt immina? Ciao. Have a nice evening. One News taqsaw koll il-kap de facto Karol Aquilina magħruf li hu l-vera kap tal-Partit Nazzjonalista u li ħaw il-kontroll assolut dwar jekk ħareġ on u għad-deputat Awċi. Anke jekk jiddandan jippoppa sidru fil-Parlament u mad-deputati nazzjonalisti ma' One News lanqas biss nissel kelma. Nsellimlek il-biraħ Dr. Delija u Dr. Giglio appoġġjaw lil Elix Borġ inti le mhux ħatamel bħalhom ħatibqa' mal-fazzjoni kontra Elix Borġ u Dr. Delija. Għall-istess laqgħa tal-grupp parlamentari kien hemm min ġie tard ħafna bħal Mario De Marco u kien hemm min telaq wisq kmieni saħansitra qabel ma waslu l-oħrajn. Jirriżulta li De Marco imbagħad daħal fid-diskussjoni u beda jaqbes għal Fenekadami li min-naħa tiegħu beda jgħid li hu m'għandux kontroll x'jikteb ħatnu. Nsellimlek x'se tkunu tiddiskutu llejla. Qed nafal tard, skużawni. Iddiskutejtu xi ħaġa partikolari? Soltu ta' normali. Ma diskutejtux fuq il-ġlied tal-bira? Waqt li oħrajn bħal Roberta Mezzola avolja kienet Malta u Adrian Delija li ngħat li ma jiflax, Ivan J. Bartolo, Steven Spiteri u Carl Mifsud Bonnici li ma ttendewx fil-laqgħa reġa' spiċċat għad-ditt ta' Karol Aquilina u l-fazzjoni estremista.